Il-Gvern huwa impenjat li jsostni n-negozji tal-familja u l-intrapriżi żgħar u mhux biss li jġib l-investiment barrani f'pajjiżna. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-okkażjoni tal-25 anniversarju tal-kumpanija Guinot f'pajjiżna. Kumpanija li bdiet f'pajjiżna minn persuna waħda u llum il-ġurnata għandha madwar 2000 klijent u 60 imsieħeb f'Malta u għawdex. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija John Muscat jispjega wkoll it-triq ta' din il-kumpanija għall-futur. Il-viżjoni tagħna ovvjament nibqgħu nikbru, nibqgħu nagħtu s-servizz li qed nagħtu lill-beauty salons, jiġifieri u ovvjament lill-core clients tagħna. Education is core to our business u obviously we have to consolidate and keep doing what we're doing basically. Muscat sostna li l-klim ekonomika Maltija kienet waħda mill-fatturi ewlenin sabiex din il-kumpanija tkompli tikber. Ovvjament il-boost fit-turiżmu speċjalment u anke mill-lat ta' retail għax għandna anke xi retail outlets aħna sostanzjali, ġifieri kienet ta' għajnuna tajba. U ovvjament il-fatt li l-pajjiż sejjer tajjeb ekonomikament it always helps ħanejdu hekk. Intant il-Prim Ministru indirizza wkoll l-ewwel edizzjoni tal-Malta Business Awards imtella minn Trade Malta. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru għamel referenza għaż-żewġ rapporti maħruġa mill-istituzzjonijiet Ewropej aktar kmieni din il-ġimgħa, dak tal-PANA u l-Autumn Economic Forecast. Huwa qal li dawn ir-rapporti jikkonfermaw li s-sistemi f'pajjiżna huma miftuħa u trasparenti, b'uħud mill-aktar regolamenti b'saħħithom fl-Unjoni Ewropea. Rapporti li jikkonfermaw ukoll li pajjiżna ser jibqa' jkollu suċċess ekonomiku fosthom surplus għas snin li ġejjin.